Il-pakkett tal-investiment soċjali li nħareġ mill-Kummissjoni Ewropea jagħti gwida u għajnuna dwar kif għandha tintlaħaq l-effiċjenza biex il-miżuri soċjali jibdew jitqisu iktar bħala investiment u mhux sempliċement spiża. Dan il-pakkett intlaqa mill-Gvern Malti għax ser ikun qed jagħti appoġġ lil miżuri li qed jiżviluppa l-Gvern fid-dawl tal-proposti tal-manifest elettorali. Meta kienet qed tipparteċipa f'laqgħa informali mal-Ministri Ewropej tax-xogħol u l-affarijiet soċjali fil-Litwanja, il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Marie-Louise Colejro-Preca spjegat li l-pakkett tal-investiment soċjali huwa rilevanti għas-sitwazzjoni ta' pajjiżna. Matul l-istess laqgħa, il-Ministri qasmu l-idejat tagħhom u informaw lil xulxin b'dak li qed jiġri f'pajjiżhom, fost l-oħrajn dwar l-effiċjenza u l-effettività tal-investiment soċjali, mekkaniżmi ta' kif jinħadmu l-pagi, kif ukoll it-tkabbir u l-iżvilupp ekonomiku. Il-Ministru Colejro-Preca kellha l-opportunità li tiltaqa' mal-Kummissarju Laszlo Andor fejn qasmet l-idejat u l-perspettivi differenti dwar is-sigurtà soċjali. Intant, il-Kummissarju Andor laqa l-istedina biex f'Ottubru li ġej iżur pajjiżna biex jitkomplew id-diskussjonijiet f'dan ir-rigward.